Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-fatt li Malta għandha siġġu mhux permanenti fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti u li matul ix-xahar ta' frar għandha wkoll il-Presidenza ta' dan l-organu importanti fin-Nazzjonijiet Uniti hija opportunità kbira għal pajjiżna. Dan intqal mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Burge f'intervista ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet fil-binja tan-Nazzjonijiet Uniti fin New York. Hija opportunità li turi li għalkemm pajjiż żgħir xorta waħda għandna x'nikkontribwixxu. Hawnhekk m'aħniex qed nikkontribwixxu fl-interessi tagħna ta' pajjiżna, imma fl-interess tal-komunità internazzjonali bil-politika li dejjem ħajdanna meta għandu x'jaqsam l-affarijiet barranin, politika ta' l-onestà, ta' trasparenza illi rridu lil kulħadd jirrispetta it-trattati u l-liġijiet internazzjonali. Il-Ministru Ian Burge semma li taħt il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tas-Sigurtà se jitfakkar l-ewwel anniversarju mill-invażjoni Russa tal-Ukrajna. Fl-24 ta' frar se ssir waħda mill-attivitajiet prinċipali li se tagħmel il-Presidenza Maltija f'dan ix-xahar li mistiedna għaliha hemm numru ta' kelliema u rappreżentanti minn madwar id-dinja li ntlaqtu minn din il-gwerra. Priorità oħra għal pajjiżna tul dan ix-xahar hija dik tal-fenomenu tat-tibdil fil-klima, suġġett li pajjiżna dejjem kien minn ta' quddiem biex jiddiskutih. Dan kien ġara fis-67, fit-88, meta ħdimna fuq il-liġi tal-ibħra, fuq il-fatt li tibdil fil-klima semmejni għall-ewwel darba bħala pajjiż, u allura kien f'waqtu illi waqt li qed nippresjedu nagħmlu dan id-dibattitu miftuħ fejn jiena stedint il-fuq minn 50 ministru minn gżejjer stati madwar id-dinja. Il-Ministru Ian Burge qal li lan huwa li pajjiżna jaħdem ma' dawn l-istati żgħar waqt li jaqsmu bejniethom l-aħjar idejat flimkien mal-esperti f'dan il-qasam. Sfortunatament, jekk is-sitwazzjoni tibqa' kif inhi, fl-2060 biljun persuna ikollhom jiċċalqu minn djarhom. F'dan il-kuntest, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin ta' Malta semma l-inizjattiva Island for Islands li tnediet mill-Prim Ministru Malti Robert Abela fil-laqat għolja dwar it-tibdil fil-klima fora internazzjonali.